L-inkjesta pubblika hija ċara kristall. Jean Paul Sofia miet f'sit illi ma kien ikkontrollat mill-ebda awtorità regolatorja saru żbalji ħoxnin illi xi ħadd għandu id-dmir li jerfa' responsabilità għalihom. Dan għandu jkun l-Istat. Din hija waħda minn ħafna konklużjonijiet li ħarġu mill-inkjesta pubblika dwar il-każ traġiku ta' Jean Paul Sofia. Bil-bord li mexxa l-investigazzjoni jiddeskrivi din l-istorja bħala traġedja ta' comedy of errors fejn kulħadd jimxi fuq il-binarju tiegħu bla ma jrendi kont lejn ħadd. Din l-inkjesta hija l-istess waħda li Robert Abela għamel xhur jirreżisti. L-inkjesta tmexxiet mill-imħallef emeritu Joseph Zammit McKeon, Charles De Guara u Mario Cassar u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fl-ewwel reazzjoni tiegħu insista li l-konklużjonijiet stess huma prova għaliex Robert Abela ma rridx din l-inkjesta. Kliem tal-bord tal-inkjesta hija stampa ta' żbalji mill-ħoxnin li xi ħadd għandu dmir li jerfa' responsabilità għalihom. Dan għandu jkun l-Istat li naqas milli jżomm għajnejh miftuħa għat-taħwit fil-qasam ta' l-eżekuttiv. Ġifieri huwa ċar li l-bord stess tal-inkjesta qed jgħid illi huwa l-Istat li huwa responsabbli għal dak illi seħħ, li huwa responsabbli għal qtil ta' Jean Paul Sofia. Mhux ta' bxejn. Robert Abela baqa' mhux biss jistina rasu imma prova jumilja lil Isabel Bonnici billi kien jgħidilha ripetutament tħallix il-min jużak. Ir-rapport tal-bord tal-inkjesta jsib nuqqasijiet enormi fl-operat tal-Malta Enterprise u tal-Aġenzija Governattiva Indis. U dwar l-awtorità tal-ippjanar, ir-rapport jgħid li din jeħtieġ issewwi s-sistemi tagħha u s-soluzzjoni hi li ssib tarf tad-dewmien fl-operat u mhux tbaxxi l-standards. Il-bord fil-konklużjonijiet tiegħu jistqarr li din l-inkjesta kienet okkażjoni biex il-pajjiż ifittex ir-ruħ tiegħu. Jinsisti wkoll li l-kultura ta' kollox jgħaddi m'għandha qatt tkun permessa f'soċjetà demokratika. Determinati ma jibqax fuq l-iskaffa u li l-rakkomandazzjonijiet kollha jiġu implementati. Nirringrazzja s-support li rċevejt minn il-ħafna u kif qedtilkom bħal dejjem ma rridx li jibni kummit għal xejn. Ir-rapport ta' inkjesta pubblika jgħid li x-xena ta' dakinhar li seħħet it-traġedja f'Kordin għandha tibqa' stampata fil-memorja kollettiva tal-pajjiż u trid tibqa' xena ta' għajb u mistħija daqqa ta' ħarta għal governanza tajba.